teddid ta' mewt, bullying, messaġġi ta' mibeda, sexting u talbit għal ritratti intimi huma fost ir-riski li tfal u adolescenti qed jiltaqgħu magħhom online, skont stħarriġ nazzjonali fost studenti fl-etajiet bejn is-7 u 16-il sena. L-istudju li hu parti mill-proġett Promoting Online Protection, Pop-up, sab li 51% mill-istudenti rċevew messaġġi online mhux mixtieqa jew mhux xierqa, fatt li jerġa' jqajjem tħassib dwar is-sigurtà tal-minorenni fl-ispazji diġitali. Waqt li ppreżentat is-sejbiet f'konferenza l-erba' filgħodu, fl-okkażjoni tal-Jum tal-Internet aktar sigur, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni għall benesseri tas-Soċjetà il-President Emeritu Marie Louise Coley Ropreka qalet lil One News li l-evidenza turi paradoss ċar dan hekk kif it-tfal jikbru jsiru aktar konxi tal-abbuż online, jirriżulti li jinqas probabbli li jfittxu l-għajnuna. Issa li għandna t-tieni eżerċizzju statistiku nazzjonali, nistgħu nagħmlu l-paragun. U rajna li fil-waqt li kibret iktar l-awareness fost it-tfal u żgħażagħ, imma kibret ukoll l-użu tal-social media, tal-internet, etc. Allura wkoll rridu ngħidu li fil-waqt li dan joffri potenzjal u vantaġġ imma wkoll joffri iktar riski. Xi ħaġa li tinkwetana hi ovvjament li minkejja li hemm iktar awareness hemm ukoll imma unfortunately inqas tfal li qed jersqu l-għajnuna. L-istħarriġ sab li 32% tal-istudenti għattaw mal-4 sigħat jew iżjed kuljum online, waqt li 67% jħossuhom komdi jkunu online waħedhom, ċifra li tiżdied b'mod sinifikanti fost adolescenti akbar fl-età. Brabta mal-pjattaformi tal-midja soċjali, WhatsApp jibqa' l-aktar użat b'69%, segwit mill-logħob online b'61% fost riski oħrajn. Sa dan it-tant, 30% tal-minorenni qalu li ma jafux fejn jew kif jistgħu jfittxu għall-għajnuna f'każ ta' abbuż. Antonella Gatt li wettqet ir-riċerka qalet li meta riflettiet fuq is-sejbiet appellat għal bidla strateġika minn inizjattivi li jfukaw mhux biss fuq l-għarfien għal edukazzjoni ffukata fuq l-imġieba għal iżjed mezzi biex isiru rapporti u azzjoni nazzjonali koordinata li tinvolvi skejjel, familji, servizzi ta' protezzjoni ta' tfal u l-partijiet interessati diġitali. Dawn il-konklużjonijiet li ħarġu ħajjejnuna biex inkunu nistgħu nagħmlu iktar policies, iktar inizjattivi li jkunu ffukati speċifiċi għal fejn hemm bżonn l-iktar. Per eżempju, rajna li hemm bżonn iktar niffukaw fuq l-adolescenti għaliex għax l-abbuż huwa iktar fl-adolescenti u inqas hemm ċans li ħajirrikorru għal support u għall għajnuna. Ingħad li tali sejbiet mhumiex il-punt finali, imma kumpass li għandu jigwida lejn futur fejn il-benesseri tat-tfal ikun tassew fiċ-ċentru tal-vjaġġ diġitali f'pajjiżna.